Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena permezz ta' għajnuniet mill-Gvern u investiment ta' 12 miljun euro, inħolqu 430 impjieg marbutin ma' startups. Meta wieħed iħares lejn l-aħħar 22 xahar dan ifisser li Malta Enterprise approvat 58 proġett ta' startup. Dan qalitu l-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli waqt l-Startup Festival li qed isir fil-Cordin Business Incubation Center u qalet kif din l-okkażjoni sservi wkoll bħala ċelebrazzjoni ta' dawk l-intrapriżi żgħar li issa kibru qegħdin jirnexxu. Sostniet kif il-Gvern permezz tal-Malta Enterprise tgħin li dawn l-startups permezz ta' self li waslu sa' miljun euro. Qegħdin nagħtu l-assistenza kollha meħtieġa biex nattiraw ħafna aktar startups lejn pajjiżna. Irridu startups lokali ma rridu wkoll startups barranin. Fil-fatt b'dak li ħabbarna fil-bidu ta' din is-sena din nagħtu fost l-iktar inċentivi b'saħħithom. U r-riżultati nemmel li qegħdin narawhom għaliex qegħdin napprovaw maż-żewġ proġetti ta' startups biss kull xahar u jekk naraw l-ammont ta' impjiegi li daw jikkreaw l-ewwel 10 xhur ta' din is-sena b'investiment ta' 12 miljun se jkunu kreati mal-430 impjieg ta' kwalità. U din hija t-triq li rridu nimxu fiha u dan huwa settur li nemmnu fih u li ħankomplu ninvestu fih ukoll. Il-kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise Gert Farrugia rrimarka li waqt iż-żjara tal-Kummissarju Ewropew għall-Innovazzjoni Marija Gabriel hija nnutat ir-reżiljenza tal-ekonomija Maltija minħabba li din hija waħda diversifikata.